Il-Prim Ministru Robert Abela attakka dubji li fl-aħħar jiem esprimiet il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji dwar il-kummerċ f'pajjiżna. Dan kif waqt attività fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Abela saħaq illi matul ix-xahar ta' Diċembru ċifri Ewropej urew li l-beħ żied. Iżda fil-jiem li għaddew il-Kamra tal-SMEs insistiet li ċ-ċifri li qed jiftaħar bihom il-Gvern jikkontrastaw kompletament mal-verità għax qatt ma konna qar. Barra minn hekk, Abela qal li għas-7 xahar konsekuttiv il-qatt reġa' naqas, meta fil-verità iċ-ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru bil-maqlub. Għas-7 xahar konsekuttiv f'Diċembru li għadda naqqasna in-numru ta' persuni li qed ifittxu x-xogħol. Daw il-fatti, fatti li ma jista' imerihom ħadd. Tgħid, għax dawn huma l-fatti l-istatistika li ħadd ma jista' imerja. Dan fil-waqt illi l-Prim Ministru insista li l-imxija tal-pandemija qed tiddefinixxi lill-Gvern Laburista minkejja li fil-verità li rkupru ta' pajjiżna dabbar skoll wara l-ieħor kawża ta' tkaxkir tas-saqaj tal-istess Gvern blajta li rbaħna l-gwerra u li l-mewġ qiegħed fil-baħar kif ukoll nuqqas ta' prevenzjoni waqt il-festi tal-miliet minkejja l-appelli tal-esperti mediċi. U minkejja li fis-7 snin ta' Gvern Laburista għada ma tlestiet l-ebda binja soċjali ġdida, Abela xorta faħħar il-ħidma tal-Ministru Rodrik Galdes fl-investiment u l-qasam tal-bini soċjali. Sa dan it-tant waqt l-attività tkellem ukoll il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia illi iddeskriva l-immaniġjar tal-iskart taħt Gvern Laburista bħala wieħed rivoluzzjonarju. Ta' minkejja li rapport tal-Awditur Ġenerali ikkonferma l-falliment ta' dan il-Gvern f'dan ir-rigward kompetenza illi qed iħallas għalija l-poplu Malti wawċi u ammetta illi f'7 snin Gvern Laburista m'għamel xejn rigward l-idea tal-waste to energy xprunata minn Gvern Nazzjonalista. Tajjeb ngħidu illi ħadd ieħor l-Oppożizzjoni ħolmu bil-proġett tal-waste to energy tal-inċenatur kien propju fi frar tal-2009. Għoddejthom jien għaddew 12-il sena. Dan fil-waqt li qal li l-Gvern Laburista ta' aktar serħan il-moħ lil bidwi Malti, fl-istess waqt li bdiewa riema jinsabu bil-mannara fuq rashom kawża tal-proġett tal-flyover tal-bypass fl-Imrieħel kif ukoll dawk li spiċċaw bartom asfaltata fil-proġett tas-Central Link. U l-kandidata Laburista Katja De Giovanni qalet li minn Marzu l-hawn l-impjiegi żdiedu għalkemm iċ-ċifri tal-NSO juru li f'9 xhur il-qatt żied madwar 2000 għal 12,490 persuna bla xogħol. Dan fil-waqt li qalet li skonta il-poplu qed jgħix ħajja relattivament komda. Ħajjitna mhux tal-li baqgħet għaddejja relattivament mod normali, tal-li saħansitra żdiedu l-impjiegi minn Marzu tas-sena l-oħra l-hawn. Nista' ngħid b'sodisfazzjon li aħna l-Maltin qegħdin ngħixu ħajja relattivament komda. Iżda ma għamlet l-ebda referenza għar-rapport imħejji minn Caritas Malta illi wera kif familja medja Maltija mhux qed tlaħħaq mal-ispejjeż tal-ħajja bażika biex tgħix ħajja diċenti.